Il-Prim Ministru Robert Abela saħaq dwar l-importanza ta' ħlas ugwali għal xogħol tal-istess valur. U għal dan waqt laqa ma' rappreżentanti tal-Kunsill Konsultattiv ta' Drittijiet tan-Nisa f'Kastilja. Il-Prim Ministru sostna li din hija waħda mill-prijoritajiet ewlenin ta' dan il-Gvern li l-ebda persuna ma tiġi diskriminata għabbażi tal-ġeneru. Spjega li din hija weda li seġġor magħha impatt finanzjarju u għalhekk għandha bżonn titwettaq b'mod raġunevoli bilan li ma jkun hemm l-ebda xokk fuq il-postijiet tax-xogħol. Dr. Abela spjega wkoll li l-ħidma favur rappreżentanza akbar tas sess femminili tmur lil minn dan u fakkar fil-pjan tal-Gvern biex mill-elezzjoni ġenerali li jmiss jiġi skattat mekkaniżmu li se jkun qed joħloq bilanċ bejn is-sessi fuq il-bankijiet tal-Parlament. Qal li meta wieħed iħares lejn l-istorja tal-Parlament jinnota li n-nuqqas ta' rappreżentanza tan-nisa fil-Parlament baqgħet konsistenti tul is-snin. Fisem il-Kunsill Konsultattiv, il-Professur Ġusen Kutajjar spjegat li tul dawn l-aħħar snin il-gender pay gap deret li żdiedet hekk kif aktar nisa daħlu fis-suq tax-xogħol. Dr. Kutajjar spjegat li bħalissa ħafna nies huma impjegati fis-setturi tas-saħħa, l-edukazzjoni u l-ħarsien u hawnhekk appellat biex aktar nisa jsegwu programmi ta' studji fl-oqsma ta' teknoloġija u xjenza. Il-Professur Kutajjar ikkundannat kull forma ta' vjolenza bbażi tal-ġeneru u talbet għal aktar ħidma kontra l-vjolenza domestika. Preżenti għall-laqa kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-ugwaljanza Rosien Kutajjar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.